Il-Kap Nazzjonalista Alex Morge ħabbar set ieħor ta' proposti dwar id-data, l-intelligenza artifiċjali u New Space. Ħabbar ukoll proposti relatati mal-ekonomija kulturali. Fid-dar ċentrali Dr. Borge refera l konnettività bis-satellita u data mill-ispazju u n-navigazzjoni bħala wħud mill-proposti f'din in-niċċa ekonomika. Għalli dan se jwassal biex jiġu attirati startups internazzjonali u jinħolqu xogħlijiet differenti bħal kollezzjoni ta' data, kreazzjoni ta' softwares bl-AI, analizzar ta' data ġeospazjali, ekspertiż fis-sigurtà u xogħlijiet fl-industrija tal-assigurazzjoni. Gvern ġdid nazzjonalista jinvesti 12 miljun euro f'din l-industrija. B'dan l-investiment skont ovvjament ir-rapporti li għandna mill-esperti u il-pariri li tawna il-persuni li jaħdmu ġewwa dan is-settur kemm b'mod lokali u anke internazzjonali, mistennija trendi madwar 100 miljun euro fuq medda ta' 5 snin fl-ekonomija Maltija. Għallu koll li Gvern Nazzjonalista jgħaddi liġi moderna l-attivitajiet fl-ispazju. Se jinvesti wkoll biex Malta tkun associate member tal-ESA. Spjega li dan is-settur jiġi integrat ukoll fl-Emcast u fl-Università ta' Malta. Għalli b'dawn il-proposti l-pajjiż jista' jkollu valur miżjud u li joħloq impjiegi ta' kwalità u flus ta' investiment dirett barrani. Dr. Borge ħabbar ukoll dik li fisser bħal-ekonomija kreattiva. Sabiex nagħmlu dan, aħna ser inkunu qed nikkreaw proġett massiv. Proġett bl-isem ta' port, distrett kulturali. Dan il-proġett ser ikun qed jikkonsisti fi proġett kbir ġewwa l-Marsa u madwar il-port il-kbir li jagħmel minn din iż-żona propju ċentru nazzjonali tal-kultura ta' pajjiżna. Dr. Borge qal li Gvern Nazzjonalista se jagħmel National Hall u Marsa Expo Center. Il-National Hall iservi ta' post permanenti għall-Orkestra Nazzjonali u arti performattiva ta' skala kbira. Dan se jkollu kapaċità ta' 1700 u miegħu jkollu teatru sekondarju b'kapaċità ta' 600. Għalli l-Marsa Expo Center u maħsub li jkun pjattaforma nazzjonali għal summits u avvenimenti kbar b'kapaċità ta' 15,000. Dan jinkludi wkoll trasport tal-massa effiċjenti lejn il-Marsa, port il-kbir u żoni tal-madwar. Għalli dan kollu se jsir b'investiment kapitali ta' madwar 350 miljun euro u jrendi 110 miljun euro fis-sena.